Il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti ippubblika rapport fejn innota b'mod pożittiv il-fatt li l-qagħda fiskali tal-Gvern għall-2016 kienet mhux biss tajba iżda saħansitra ħafna aħjar minn dik mistennija. Malcolm Bray, ekonomista u uffiċjal ta' dan il-Kunsill, spjega kif il-Gvern kellu dħul iktar milli mistenni, li fost oħrajn kien riżultat ta' tkabbir ekonomiku qawwi. Issa fil-fatti wara li d-dħul kien ferm iktar mill mistenni, dak kienu raġuni. Raġuni oħra prinċipali kienet li dħul mill-investiment relatat ma' beħ ta' ċittadinanza f'Malta kien ferm iktar minn dak li kien mistenni. Il-Fond Konsolidat irreġistra bilanċ pożittiv ta' 8,900,000 euro, għal kuntrarju ta' deficit li kien imbassar, biex finalment il-bilanċ pożittiv għal kaxxa ta' Malta kien ta' 100 miljun euro. Il-Kunsill innota li tbassir tal-Ministeru għat tkabbir fil-prodott gross domestiku kien viċin it-tkabbir b'saħħtu ta' 6.7% li seħħ fl-2016. F'termini nominali, dak it-tkabbir kien ifisser li iġġenera dħul biżżejjed biex il-Gvern ikun jista' iħallas għall-ispejjeż tiegħu. Il-previżjonijiet tal-Gvern f'dan il-każ kienu viċini ħafna għal dak li fil-fatt seħħ. Ir-rapport annwali jevalwa wkoll il-konformità mar-regoli fiskali stabbiliti mill-Patt ta' Tkabbir u Stabbiltà u mill-att dwar ir-responsabbiltà fiskali. Regoli li fost oħrajn jitolbu livelli baxxi ta' dejn xi ħaġa li l-pajjiż qed iżomm magħha b'mod tajjeb ħafna. Waħda mir-regoli fiskali li l-pajjiż huwa obbligat li jilħaq huwa li jkollna dejn li ma jaqbilx is-60%. Issa sa snin ilu dan id-dejn kien anke laħaq per 70% tal-prodott gross domestiku. Importanti li dan jonqos għax inti jekk ikollok pajjiż li jkollu dejn ħafna kbir, dak huwa sitwazzjoni ta' inċertezza u li l-investituri ma jieħdux gost bih. L-għan ewlieni tar-rapport annwali u li jevalwa t-twettiq tal-budget tas-sena ta' qabel u li jagħti spjegazzjonijiet fuq id-differenzi fl-iżviluppi makroekonomiċi u fiskali li seħħew meta mqabbla ma' tbassir.